Ir-rata ta' fertilità f'Malta hi taħt il-medja Ewropea u aktar mu jgħaddi żmien iktar qed tkompli tonqos. Dan skont statistika tal-Eurostat li turi kif fl-2014 ir-rata ta' fertilità f'pajjiżna naqset b'0.06% meta mqabbel mal-2001. Fil-fatt fl-2001 ir-rata ta' fertilità kienet ta' 1.48 fil-waqt li għall-2014 kienet ta' 1.42. Ammont li hu inqas minn dak tal-medja Ewropea fejn fl-2014 kienet irreġistrata rata ta' 1.58, rata li żdiedet meta mqabbel mar-rata ta' 1.46 rreġistrata 14-il sena ilu. L-istatistika tal-Eurostat tinnota kif fl-2014 madwar l-Ewropa twildu aktar minn 5 miljun u 100,000 tarbija. Minn dan l-ammont 4,191 tarbija twildu f'pajjiżna. L-età medja ta' dawk li saru ommijiet għall-ewwel darba f'pajjiżna kienet ta' ftit iktar minn 28 sena. Prova ċara oħra ta' kif ħafna jażlu li jibdew familja iktar tard f'ħajjithom.